Insellmilkom u minn qalbi nawguralkom il-Milied it-tajjeb. Nittama li kellkom il-ġurnata tal-Milied sabiħa u li sibtu ħin tgawduha ma' dawk l-aktar eżis għalikom. Għal dan l-aħħar programm għas-sena 2021 ħsibt li xi ftit jew wisq nibqgħu mat-tema tal-Milied, jew aħjar minn hekk nesploraw l-etimoloġija ta' kelma li nużawha ta' spiss iżda li f'dan iż-żmien nisimgħuha forsi xi ftit aktar, l-aktar dawk li huma mitla tal-Knisja. Fit-tieni parti tal-programm se niltaqgħu mal-Peter Ross, dal-lasfur komuni u popolari li ntrabat ukoll mal-Milied u nsibuh ħafna anke fuq il-kartolini. Tlaqna minnu fih biex naslu għall-etimoloġija tal-ewwel kelma li għandna għalikom illum. F'dan iż-żmien tal-Milied żgur li smajna ħafna il-kelma bniedem. Għal minnu mitla tal-Knisja smajna ħafna dik il-frażi sabiħa u li bentalla sar bniedem. Ma hemmx għaliex nistennew il-Milied, in-nom bniedem huwa komuni ħafna u nużawh kontinwament kull meta rridu nirreferu għal ħliqa umana jew għal persuna b'mod kollettiv. Imma minn fejn ġejja l-etimoloġija ta' din il-kelma li hija daqstant komuni? Hemm żewġ spjegazzjonijiet ewlenin u t-tnejn huma Bibliċi u se nsibuhom fl-ewwel ktieb tal-Iskrittura, jiġifieri fil-ktieb tal-Ġenesi. Anke jekk fil-Malti il-kelma bniedem nużawha bħala kelma waħda, fil-verità dan in-nom huwa kompost, jiġifieri magħmul minn żewġ kelmiet. Bin Adam. Fil-fatt fl-Arbi jekk insibuha, iżda fil-Malti iż-żewġ tifsiriet ta' bin u Adam twaħdu flimkien biex żviluppat il-kelma komposta bniedem. Interessanti li fl-Insilludi il-kelma Adam, apparti in-nom propju, jiġifieri l-isem ta' Adam, tfisser ukoll it-trab tal-art. Allura fid-dawl ta' dan kollu il-kelma bniedem jista' jkollha etimoloġikament dawn iż-żewġ tifsiriet. L-ewwel waħda bin Adam, jiġifieri kulħadd jitqies bħala wil ta' Adam, l-ewwel bniedem, u t-tieni waħda raġel tal-art, jiġifieri maħluq minn Alla mit-trab tal-art kif insibuh fl-Iskrittura. Il-Malti ma waqafx hemm, mhux talli ħoloq din il-kelma komposta talli kompla jlibbisha l-libsa morfoloġika tiegħu u fost oħrajn ħareġ minnha wkoll il-femminil bniedma li mu se ssiba mkien aktar, apparti il-femminil, il-Malti żviluppa wkoll il-plural bnedmin. Anke jekk kompla jiżviluppah, il-Malti jippreserva l-kunċett tal-Ġenesi, jiġifieri li l-bniedem inħoloq mit-trab tal-art. Dan jagħmel dan in-nom fil-Malti wieħed uniku fejn dan il-kunċett ma ssibu fl-ebda lingwa oħra, almenu dawk li huma viċin tagħna. Dwar l-iżvilupp ta' din il-kelma u t-tifsir tagħha se jgħidilna ħafna aktar il-Professur Charles Briffa. Bniedem aħna nużawha bħala kelma waħda, hija kelma komposta, jiġifieri magħmula minn żewġ kelmiet. Ħanajdhom dawn żewġ kelmiet. Bin Adam. Bin Adam. Infatti fl-Arbi hekk qiegħda wkoll bin Adam. Però rridu nifhmu il-kunċett ta' Adam inti semmejt l-Ebrajk, il-Ludi, sewwa. Għaliex fil-Ludi Adam tfisser, tista' tfisser l-isem ta' Adam, imma tfisser ukoll it-trab tal-art. U allura il-Malti meta ħa il-kunċett u huwa kunċett uniku, issa ngħidlek ukoll għaliex. Meta ħa il-kunċett u waħdu u għamel minn ħanimmaġinaw aħna illi fil-bidu kienet bnadam, bnadam, binadam u dik il-qa ta' Adam, ħatfet l-ewwel konsonanti għamlet bnadam, bniedem, u mbagħad għatwila ġiet li tagħna li huwa proċess Malti dan, all right. Anzi, l-istorja tkompli hemmhekk għaliex għax il-Malti minn bniedem għamel il-femminil, bniedma, estra, binadama, li ma teżistix, ma għamilha
il-Malti, u kompla, għax għamel plural, bnedmin. Dak huma proċessi Maltin. Issa, it-tifsira naturalment hija jekk aħna naraw din il-ġrajja wara din il-kelma għandek li bniedem tista' tfisser bin Adam, sewa bħala aħna ġejjin minn Adam, però għandha t-tieni tifsira li tfisser il-bniedem huwa iben ġejjin mit-trab tal-art li hija il-ġrajja tal-Ġenesi fil-fatt. U għaliex huwa uniku dan it-terminu? Bl-Ingliż x'inhu bniedem? Man. Bit-Taljan uomo. M'hemm l-ebda lingwa oħra, almenu li qribna sewa, illi tippreserva il-kunċett tal-Ġenesi illi l-bniedem inħalaq mit-trab tal-art. Ftemna? Min jaf kemm il-darba nirċievu kartolina tal-miliet u fuqha nilmħu l-Peter Ross wieqaf fuq xi zokk ta' siġra mimlija borra u silġ. F'dan it-tieni parti tal-programm se nkunu qed nesploraw l-etimoloġija tal-isem ta' dan l-asfur li huwa marbut mal-miliet u li huwa wkoll l-asfur komuni ħafna li ingawdu f'pajjiżna mill-ħarifa sar-rebbija. Il-Peter Ross x'aktarx li huwa l-aktar asfur li jarfu kulħadd, b'mod partikolari minħabba s-sider oranġo li tant jispikka. Anke jekk sidru propjament huwa oranġo, il-fatt li jagħti fl-aħmar tal-isem lil dan l-asfur u anke il-leġendi marbuta miegħu. Qabel immorru għall-etimoloġija tal-isem Peter Ross, illum tajjeb li nifhmu wkoll għaliex nassoċjawh mal-miliet ġara darba qegħdin f'dan iż-żmien sabiħ. Waħda mill-leġendi tgħid li meta twieled Ġesu fl-Art ta' Betlem, il-Madonna bdiet tagħmel minn kollox biex iżżomm it-tarbija sħuna, iżda r-riħ beda jitfil ħuġġiġa tan-nar li kienet qabdet. Fi kliem sempliċi, mill-annimali kollha kien asfur xkejken, il-Peter Ross li mara l-għajnuna, huwa beda jferfer il-ġwina bilan li ma jħallix in-nar jintefa' u n-nar tant kemm ola u tant kemm taru ġamar li il-Peter Ross inħaraq xi ftit fuq sidru u dan ħmar, anke jekk l-ewwel u qabel kollox ġab l-interess tat-tarbija u ommu. M'għandniex xi ngħidu. Il-leġġenda oħra teħodna fuq l-olja tal-Golgota meta l-Peter Ross ħassar lil Ġesu msallab u ddejjaq jara n-nies jiddieħqu bih. Huwa mar u beda jiġbed minn rax Ġesu ix-xewk tal-kuruna u max-xewk beda ħireġ ukoll id-demm li ċappaslu sidru. Rakkonti oħra jgħidu li dan l-asfur sar assoċjat mal-miliet fi żmien ir-Reġina Vittorja, meta fl-Ingilterra nibtet it-tradizzjoni li wieħed jibgħat il-kartolini tal-miliet. Il-pustiera tar-Royal Mail kienu jilbsu ġakketta ħamra nar u malajr bdew jissejħu Redbreast jew inkella Robin, l-isem tal-Peter Ross bl-Ingliż. Propju għalhekk li ħafna drabi fil-kartolini tal-miliet il-Peter Ross ġieli jidher ukoll fuq il-kaxxa tal-posta. Iżda nħallu hemm il-leġendi u l-istorja. Il-Maltin sraqna l-isem dirett mit-Taljan, Petto Rosso, li huwa taqqiegħda ta' żewġ kelmiet, Petto u Rosso, jiġifieri sider aħmar. Madankollu tajjeb inżommu f'moħħna li sider il-Peter Ross huwa propjament oranġo. Iżda dwar dan se jgħidilna aktar Jason Aloisio minn BirdLife Malta. L-ewwel stramba li nara stramba kif asfur daqshekk popolari u komuni għandu isem li ġej mit-Taljan mhux mill-Arbi. Wis probabbli kellu, però mbagħad għal xi raġuni in-nies isu fħalqhom daħal l-isem Taljan. Kif jispjega waħdu dal-isem Petto Rosso, sider ħamrani. Sabiex ngħidu l-verità qas għandu sidru ħamrani, dak xew aktar fl-oranġjo, imma insomma fl-immaġinazzjoni tagħna fil-kultura popolari dejjem assoċjajnieh mal-aħmar.
U bil-Peter Ross niġu fit-tmiem dal-aħħar programm għas-sena 2021. Aħna se nerġgħu nintaqgħu bħallum ġimgħa meta nkunu għadna kemm bdejna sena ġdida. Għalhekk nieħu l-okkażjoni biex fismi u fisem it-tim kollu ta' dan il-programm nawgura lilkom u l-eżiż tagħkom is-sena tajba mimlija għena, saħħa u barka. Nintaqgħu bħallum ġimgħa. Saħħit. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota l-Ave Marija tlet kittarri jintuna mal-ħemda il-ġmil tan-noti titqanqan is-simpa